Kull min jiġi bżonn l-għajnuna ta' gwardjan lokali wara ħabta minuri fit-triq mhux se jistenna iktar minn nofsija. Dan riżultat ta' titjib fil-grupp ta' gwardjani lokali responsabbli mill-ħbit fit-toroq. Waqt konferenza organizzata mill-Aġenzija tal-Infurzar Lokali il-Leza, is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo qal li l-Gvern investa f'taħriġ biex minn 12 il-gwardjan lokali speċjalizzat f'każi fejn ikun hemm ħabta issa f'Malta hawn 15. Iżda dawn mhux se jkunu l-unika gwardjani li jistgħu jassistu fl-inċidenti minuri kif spjegat Elizabeth Vassallo, id-direttur tal-operazzjonijiet tal-Lesa. Kull reġjun għandha l-iskwadra tagħha. Illum il-gwardjani lokali kollha ser ikunu jassistu fuq il-kolliżjonijiet, mhux kif kien qabel, kien hemm biss tim ta' gwardjani fuq il-kolliżjonijiet. Illum hemm tim ta' 15 il-persuna li huma speċjalizzati bit-taħriġ fuq il-kolliżjonijiet, però hemm fit-toroq tagħna għandna madwar 60 gwardjan ieħor illi jkun fit-toroq jimxi li mhux se jkun biss issa aċċitazzjonijiet, ma fejn jkun hemm kolliżjoni ser jieqaf, ser jassisti. Vassallo spjegat ukoll li apparti t-taħriġ li qed jingħata, l-Aġenzija investiet f'apparat ġdid li se jkollu l-gwardjan lokali li se jassisti l-inċident. Dan apparti li nxtraw 3 vetturi ġodda. Dawn li jkunu tal-kolliżjonijiet sa tkun differenti, issa l-lajt sa jkun blu mhux daqshekk isfar. Apparat ieħor huwa illi